L-ewwel qari. Qari miktib tal-Profeta Eżajja. Għad toħroġ fera mid-żokk ta' Ġesse. Għad tinbet rimja minn eruqu. Fuqu jistrih l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-għaqal u l-qawwa, l-ispirtu tal-erf u l-biża' tal-mulej, u l-għaxqa tiegħu fil-biża' tal-mulej. Ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lill-fqajrin tal-art. Isawwat il-kiefra bix-xettru ta' fommu u b'nifs xuftejh joqtol il-ħażin. Il-ħażiem ta' ġenbejh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà il-ħażiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi u jiraw flimkien l-oġol u ferħ l-iljun. Daqsxejn ta' tfajjel isuqhom. Il-baqra u l-ors jiraw flimkien, il-frieħ tagħhom flimkien jistrieħu. L-iljun bħal gandus jiekol it-tiben. It-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-serb. U t-tifel miftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux aktar deni u anqas ħsara fuq il-muntanja qaddisa kollha tiegħi, għax mimlija l-art bl-arfin tal-mulej bħalma l-baħar u miksib l-mijiet. Mbagħad jiġri f'dak il-jum li l-għerq ta' Ġesse jieqaf bħala sinjal għal popli li ilu jfittxu l-ġnus u l-għamara tiegħu tkun imsebħa. Il-kalma tal-mulej. Sam responsorjali tħaddar fiemu il-ġustizzja. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil-bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Tħaddar fiemu il-ġustizzja. Tħaddar fiemu l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Isaltan minn baħar sa baħar u mixmara satru fl-art. Tħaddar fiemu il-ġustizzja. Għaxu jeħles lil-fqir li sejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħen għaddajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Tħaddar fiemu il-ġustizzja. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem. Idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jitbirku l-ġnus kollha tal-art. Il-popli kollha jisejħulu ħieni. Tħaddar fiemu il-ġustizzja. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, kull ma nkiteb fl-Iskrittura fl-modi inkiteb għat-tagħlim tagħna biex bis-sabar u bil-faraġġ li tagħtina l-Iskrittura aħna jkollna tama. Alla li minnu ġej kull sabar u faraġġ jagħtikom il-grazzja li tkunu fehma waħda bejnietkom skont Kristu Ġesu biex b'fom wieħed u b'qalb waħda tfaħru lil Alla u missier Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk ilqgħu lil xulxin bħalma Kristu kollha qalilkom għall-glorja ta' Alla. Jiena ngħidilkom li Kristu sar għaddej tal-lut ċirkonċiżi minħabba il-fedeltà ta' Alla biex iseħħu l-wedjiet li għamel lill-patriarki u biex il-pagani wkoll ifaħru lil Alla minħabba il-ħniena tiegħu bħalma hu miktub. Għalhekk jiena nfaħrek
fost il-ġnus u nanni tifħir ismek. Il-kelma tal-mulej. Qarim mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dawk il-jiem der Ġwann il-Battista jippritka fid-deżert tal-Ludija u jgħid indmu għax is-saltna ta' smewwiet waslet. Għax għalih kien ingħat permezz tal-profeta Eżajja meta qal leħen ta' wieħed jgħajjat fid-deżert, ħejju t-triq tal-mulej, iddrittaw il-modijiet tiegħu. Dan Ġwanni kellu fuqu libsa tax-xar tal-ġemel, biħżiem tal-ġild madwar qaddu, u l-ikel tiegħu kien ġradijiet u għasel selvaġġ. U kienet tmur għandu Ġerusalem u l-Ludija kollha u l-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan, u kienu jitamdu minnu fi xmara Ġordan huma u jistqarru dnubiethom. Kif ra bosta mill-Farizej u mis-Saduċej ġejjin għall-magħmudija tiegħu, għalilhom ja nisa lill-lifat, min uriekom kif għandkom taħarbu mill-korla li ġejja. Għamlu mela frott xieraq tal-indiema u taħsbux li tistgħu tgħidu fikom infuskom għandna b'missir lill-Abram. Ngħidilkom li Alla minn dan l-istess ġebel jista' jqajjem ulied lill-Abram. Il-mannara ġa tresqet majr is-siġra u għalhekk kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċat u tinxteħed fin-nar. Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma għall-indiema, imma min ġej warajja huwa aqwa minni u jien ma jistħoqlix inġor il-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispiritu Santu u n-nar. Il-midra qiegħda fidu biex iderri l-qija tiegħu u jiġbor il-qamħ fil-maħżen. Imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefiex. Il-kelma tal-mulej.